Il-Kunsill Lokali ta' Ħalli jagħmel ħiltu sabiex iżomm sħiħ kontra l-irwiefen li ħalla l-Kunsill Lokali Laburista. Hekk stqarret is-Sindku ta' Ħallija Magda Magrinawdi waqt attività fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fl-istess raħal. Hija tkellmet kif bħala Sindku dejjem ħadmet sabiex ir-raħal jinżamm nadif. Kontijiet ikunu mħallsa kollha fil-waqt li jsiru aktar proġetti għar-raħal. Nadmu wkoll għall-għan wieħed biex Malta tmur il-qudiem f'daw l-elezzjonijiet li ġejjin ukoll biex l-MEPs tagħna ikunu minn ta' qudiem u imorru tajjeb u kif ukoll il-Kunsill Lokali. Hija esprimiet id-dispjaċir tagħha minħabba li qed tiġi mwiegħda affarijiet min-naħa tal-Gvern fosthom tranġar fit-toroq u li dawn mhux qed isiru. Tkellmet ukoll il-kelliema tal-Oppożizzjoni fuq proġetti kapitali ppjanaru l-proprjetà Marta Sportelli li spjegat kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ikun kapaċi jagħti riżultati aħjar minn dawk li qed jagħti l-Gvern preżenti. Hija qalet kif il-Partit Nazzjonalista ser jkun qed ikompli jibni u jtejjeb dak li fih element tajjeb u se jwaqqaf dak li hu ħażin u jistradaħ fuq ir-rotta tajba. Ejjew l-isfidi indawruhom f'opportunitajiet. Ejjew id-diffikultajiet ndawruhom f'lessons learned u ejjew l-idejat u l-entużjażmu tagħkom nużawhom biex inqarbu iktar nies lejn il-Partit Nazzjonalista. L-aħħar kelliem għal din l-attività kien ix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri, illi insista li dan is-settur għandu jkun hemm għal kulħadd. Il-qasam tas-saħħa kif inhu offrut li huwa bla ħlas u aħna bħala Partit Nazzjonalista nemnu li għandu jibqa' bla ħlas għaliex aħna nemnu fil-ġustizzja soċjali, nemnu fl-ugwaljanza, nemnu li minnu batut, minnu vulnerabbli, minnu l-aktar fil-bżonn għandu jinqeda l-aħjar. Fakkar fit-tul ta' żmien li wieħed qed ikollu jistenna sakemm jiltaqa' l-ewwel darba mat-tabib, fejn bħalissa hemm 60,000 pazjent jistennew u ħudd minnhom ilhom aktar minn sena.